Church Trails, a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li l-fideli tiegħek jitħejjew kif jixraq il-festi tal-Għid biex aħna li b'qalbi mħeġġa il-qajna nirrażnu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan niksbu minn dan it-taħriġ frod kbir fir-ruħ għal kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari bil-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid Sid il-Mulej. Jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtijietu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu. U hu jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jien toġobni l-mewt tal-bniedem il-ħażin? Oraklu ta' Sid il-Mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix? Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin? Ebda wieħed mill-mejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu. U minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li fiha jkun waqa' u jmut. Intom tajdu mhix sewwa l-imġiba tal-Mulej? Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhix sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jsalva ruħu. Għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ? Flimkien,
Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ. Min l-art insejjaħlek mulej, isma' Sidi il-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Flimkien, jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Flimkien? Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jien lil mulej nistenna, ruħi f'kemtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar mill-assis is-sebħ. Flimkien? Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Aktar mill-assis għas-sebħ jistenna Iżrael il-mulej. Għax għand il-mulej hemm it-tiba u l-fidwa għandu bil-kotra. U li jifdel l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Flimkien? Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej ma tidħlux fis-saltna ta' smawiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx, mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħoħ. Jekk imbagħad xi ħadd il-ħoħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju u jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal. U mill-ewwel irranġa maħuk, u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik f'idej l-imħallef u l-imħallef f'idej l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħalli l-offerta tiegħek fuq l-artal u mur l-ewwel irranġa maħuk. Imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Dan huwa l-kliem illi jgħid Ġesu llum lid-dixxipli tiegħu fl-Evanġelju meta qed jgħidilhom kif għandhom iġibu ruħhom speċjalment mal-oħrajn. L-imħabba li jkun hemm f'qalbhom u mhux il-mibeda, il-maħfra u mhux b'xi mod il-vendikazzjoni. U hawnhekk jgħid, jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta hemmhekk mur l-ewwel irranġa maħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Sa il-kliem ta' Ġesu jgħod ħafna għalina llum u naturalment u qed jgħid għal meta aħna nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa mhux qed jgħid għal min ikun qed itella l-offerti
waqt il-qudiesa u daqshekk. Imma l-kull min jieħu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u iktar meta aħna nitilgħu nirċievu lil Ġesu fina. Qed jgħid Ġesu kemm huwa importanti li aħna nitilgħu u niġu għall-qudiesa u nitilgħu nitqarbnu ippreparati u f'qalbna ma jkollniex il-mibeda lejn l-oħrajn. Li nkunu għamilna ħilitna min-naħa tagħna biex inkunu fil-paċi mal-oħrajn. Innutaw xejn Ġesu hawnhekk jgħid tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Mela hawnhekk mhux qed jgħid int għandek xi ħaġa kontrih jew f'qalbek inti miġġieled minħabba fik, illa li ġdika diġà Ġesu jgħidha drabi oħra kemm importanti li aħna nkunux aħna strumenti ta' firda, ta' konflitt, ta' ġlied. Imma qed jgħid ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Allura qed jgħid Ġesu jekk ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek minħabba li inti weġġajtu bil-kliem jew għamiltlu azzjoni ħażina, mur l-ewwel irranġa miegħu, mur itolbu maħfra l-ewwel. Almenu tkun għamilt ħiltek. Issa jista' jkun illi ħuk xi ħadd ieħor jiġifieri jkollu kontra tiegħek mhux minħabba fek, jista' jkun minħabba li hu għandu lejra jew inkella pezza kwistjoni jew inkella jiġġieled ma' kulħadd. Im importanti li inti tkun għamilt ħiltek. Dan nafuh anke fil-ħajja ta' Ġesu. Ġesu kellu min hu kontra tiegħu u min baqa' kontra tiegħu. Imma Ġesu dejjem wera imħabba lejn kulħadd anke l dawk li kienu kontra tiegħu. Se jkun ma baqgħu kontra tiegħu biċċa tagħhom mbagħad imma melħiltu. U anki lilna hekk jixtieq minna li nagħmlu dejjem ħilitna biex aħna f'qalbna jkollna il-paċi mal-oħrajn. Ġesu hawnhekk jgħid xi ħaġa li nixtieq ninnotawha. Meta jgħid mur irranġa ma' ħuk jgħid imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Ma mhux qed jgħid jekk inti miġġieled ma' xi ħadd tersaqx law, tersaqx lejn il-Knisja. Hawn min jgħidha din jgħidlek isma' jekk inti għandek f'qalbek kontra xi ħadd aħjar ma tiġix il-Knisja. Ikun qed jgħid flok tagħmel ħaġa ħażina tagħmel tnejn. Meta Ġesu qed jgħid le, il-Knisja għandek tiġi. Ma ara li tkun ippreparat u li tagħmel ħiltek biex tkun fil-paċi mal-oħrajn. Imma Ġesu jgħid imbatejja mhux tinqata' ma tiġix iktar. Ejja tella l-offerta tiegħek ejja hawnhekk fil-Knisja u sehem fl-Ewkaristija. Ġiet qabel Ġesu kien qed jitkellem kemm importanti anke li nagħmlu attenzjoni biex ma ħallux ir-rabja tikkmandana u ma ngħidux kliem li jweġġa' lill-oħrajn. Jgħid smajtu x'intqal la toqtol hija xi ħaġa terribbli. Ma Ġesu qed jgħid m'hemmx għalfejn toqtol biex tgħid tagħmel xi ħaġa ħażina anke bil-kliem li ngħidu u li bih inweġġgħu l-oħrajn ukoll ħażin. U għalhekk qed jgħid iridu noqgħdu attenti ma nħallux il-mumenti ta' rabja jiġru bina b'mod li l-oħrajn insultawhom ngħajruhom. Qatt m'għandu jkun dan il-kliem tagħna bħala disċipli ta' Ġesu. Dispeċik illum li mhux hekk biss ma taqra fuq is-social media kliem ta' insulti, kliem li jweġġa'. Li jurik biss kemm il-persuna li tiktibhom ta' fil-baxx.
Ġesu qed jgħidilna attenti fil-kliem biex ma jkunx kliem li joħloq konflitt u kliem li jweġġa' lil ħadd ieħor. Nindunaw li meta ngħixu kif iridna Ġesu kemm ikun isbaħ il-ħajja tagħna flimkien. Nitolbu l-Mulej illum għatina id-den biex narfu nuru ħniena ma' kulħadd. U għatina is-saħħa spiritwali biex inkunu dejjem strumenti tal-għaqda u s-sliem. Resqu issa tal-bit tagħna lill-Alla sperati minn din il-kelma tiegħu nitolbu Mulej biex il-Knisja tkompli x-xandar b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej għamilna strumenti tal-paċi tiegħek u għajna biex kemm dak li nagħmlu, kemm dak li ngħidu iġib dejjem dan is-sliem bejnietna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej aħna naħfru lil min ħati għalina u li fejn niżbaljaw nitolbu maħfra aħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej għati l-għajnuna tiegħek il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, f'Gaza, dawk il-postijiet kollha li huma mifnija bil-vjolenza u l-ġlied, nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda u tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nurulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fi ħniena tiegħek Mulej jilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna tagħtina s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajli l-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u t-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina
u jinqdew bil-ġit li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk ma' nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-iklaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn Amma Jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-siliem nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek, nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu ħalli jkollna semm il-ġid tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibgħatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk
aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-rożarju llum għall-migranti kollha pajjiżna, speċjalment dawk li għaddejjin minn diffikultajiet u li ma jsibux ukoll ambjent li jilqagħhom. Fl-isem u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna ġnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għallik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna ġnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina
u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sieq Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba mis-seru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid inti kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dubietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazza memlija mulej miegħek iberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazza memlija mulej miegħek iberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazza memlija mulej miegħek iberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazza memlija mulej miegħek iberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet arina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġa l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddisa Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Merta d-dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni.
itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna għalina, Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatidinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħoll għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimarik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqadda Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.